Fl-intervista mal-ġurnalist Fabian Demicoli dwar sentejn fit-tmun tal-pajjiż, il-Prim Ministru kien ċar dwar it-tnaqqis fil-faqar, filwaqt li rikonoxxa li b'miżuri soċjali kbar li wettaq Gvern Laburista tnaqqas b'mod konsiderevoli l-faqar, il-Prim Ministru Robert Abela mhux se jistrieħ qabel jeradika l-faqar. Saħaq li waqt pandemija il-Gvern ħoloq ix-xogħol għall-familji u l-aktar għal dawk li qatt ma kienu jemmnu li jistgħu jaħdmu u ma jibqgħux dipendenti fuq l-għajnuna soċjali. U għalhekk dak il-sensiela ta' miżuri li tkellem dwarhom aktar qabel l-in-work benefit, it-tapering tal-benefiċċji soċjali, it-tnaqqis tad-dipendenza fuq is-servizzi soċjali waslu biex aktar nies daħlu fid-dinja tax-xogħol. U dak ix-xogħol imbagħad ta' mhux biss inkam iżjed, imma ta' wkoll id-dinjità lil kull min qabel ma kienx iħoss li d-dinja tax-xogħol hija dinja aċċessibbli għalih. Dr. Abela semma l-kriżi tal-enerġija u x'qed jiġri f'pajjiżi ġirien Ewropej. Tkellem fuq il-prinċipju li qed jadotta l-Gvern Malti dak li l-pis ta' żieda ma jintefax fuq il-poplu. Il-Prim Ministru semma wkoll kif quddiem żieda fil-prezz tal-fuel il-Gvern issussidja s-sisa biex il-prezzijiet tal-fuel molewx. Met issa kellna żieda kbira fil-prezzijiet tal-fuels internazzjonali x'għamilna? Jew nollu l-prezz tal-pompa, jew nagħmlu miżura biex inkunu nistgħu nżommu l-prezzijiet stabbli milli jolew. Naqqasna id-dazju u s-sisa fuq il-fuels biex stajna nżommu l-prezz tal-pompa kif inhu. Il-Prim Ministru spjega wkoll kif waqt pandemija il-Gvern għamel żewġ budgets mingħajr taxxi, żied iċ-ċekk ta' refużjoni tat-taxxa, żied iċ-Children's Allowance u l-istipendji, fuq kollox ta' żidiet qawwija lill-pensjonanti. Ġifieri mhux se nsemmi biss is-seba' żieda konsekuttiva li għamilna fil-pensjonijiet, imma ta' qabilna kienu friżaw il-pensjonijiet. U mbagħad kienu qalu ara, aħna se nżidu l-pensjonijiet u ħanatu fis-sens li ħantuhom iż-żieda tal-għolja tal-ħajja. Aħna lill-pensjonanti tajnihom fil-minimu 3 darbiet iż-żieda tal-għolja tal-ħajja, mhux talli tajnielhom sħiħa, tajnihom 3 darbiet.